Il-Partit Nazzjonalista għamel emendi żgħar fir-regolamenti li jiddettaw it-tellieqa bejn żewġ kontestanti għal kariga ta' kap wara reżenja ta' Bernard Grech ix-xahar li għadda. Fil-bidla li għamel il-Partit Nazzjonalista issa jħalli l-Adrian Delija u l-Alex Borg isemmu lil xulxin f'intervisti li jkollhom l-istess il-ġurnalisti u preżentatur se jkun jista' jistaqsihom ukoll dwar il-kandidat ieħor. Minkejja dan fit-tieni verżjoni ta' regolamenti id-dibattiti diretti bejn l-uniċi kontestanti Adrian Delija u Alex Borg xorta waħda baqgħu esklużi. Dan minkejja il-protesti mill-ex kap nazzjonalista nnifsu u anke kritika qawwija mill-medja dwar tali restrizzjoni. Dawn ir-regolamenti sansitra ġew ikkundannati mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM li sostna li jxekklu l-ħidma tal-ġurnalisti u qed jippruvaw jagħmlu sarima fuq il-mistoqsijiet li jsiru mill-ġurnalisti. Din il-verżjoni l-ġdida ta' regolamenti nazzjonalisti ma tħabbret imkien uffiċjalment, l-ewwel verżjoni ħarġet 4 jiem ilu. Din il-bidla wkoll waslet ftit sigħat biss qabel Delija u Borg se jiġu intervistati separatament fuq il-medja nazzjonalista. Din il-bidla kosmetika mhix mistennija tinżel tajjeb ma' Delija li għal darba darbtej insista li għandu jkun hemm dibattiti bejnu u bejn Alex Borg. One News jinsab informat li wara din id-deċiżjoni hemm l-establishment nazzjonalista ta' Carola Aquilina, Beppe Fenekadami, Ray Bezzina u Bernard Grech innifsu li ma jridux lil Delija jiddibatti ma' Borg. Fl-aħħar żewġ elezzjonijiet għal kap nazzjonalista id-dibattiti diretti kienu saru b'dan kollox jindika li din id-darba għaddiet tal-establishment.